L-Arċisqof Charles Scicluna appella sabiex bħala soċjetà nirrealizzaw li fejn bnejna fuq ir-ramel ma nistennewx li jġarraf kollox, minflok għandna nfittxu li nibnu fuq blat sod ta' integrità u onesta. L-Arċisqof saħaq danek kif il-ħadd filgħodu laqgħu tal-awguri tiegħu lin-nies li marru biħġarhom fil-kurja f'dan iż-żmien ta' festi u ġabra. Wa saħaq li f'dawn iż-żminijiet irdu nneħħu l-ġelu miċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet u nifmu li jekk nibnu darna mingħajr Alla se nkunu qed nibnu fuq art ramlija. Lek bħala soċjetà hemm bżonn nirrealizzaw fejn bnejna fuq ir-ramel, m'hemmx għalfejn noqogħdu nistennew li jġarraf kollox, u nibnu fuq il-blata samma tar-rispett u l-imħabba lejn xulxin, tal-integrità u tal-onestà. Inneħħu naqra l-icing miċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet u mmorru għal messaġġ profond li jekk aħna nibnu darna mingħajr Alla se tiġġarrab, se nibnu fuq ir-ramel. L-Arċisqof insista li Alla jinsab magħna anke meta jkollna bżonn tassew ninħelsu mill-ħażen li hawn madwarna u saħaq li għandna bżonn salvatur ta' vera. Filwaqt li l-Arċisqof saħaq li m'hemmx imħabba aħjar minn dik li jagħti ħajtu għal sħabu, huwa saħaq li rridu nieħdu din l-okkażjoni sabiex nażlu t-tajjeb u nwarbu l-ħażin għaliex fis-soċjetà tal-lum hawn nqaċċa l-verità, il-ġustizzja u r-rispett lejn xulxin. Rridu nieħdu din l-okkażjoni biex nażlu t-tajjeb u nwarbu l-ħażin. Għandna bżonn nuwaġġ kbir ta' verità u ta' ġustizzja, imma daqshekk tant ieħor għandna bżonn għaġġ għall-imħabba. Għandna bżonn ta' salvatur vera u għandna bżonn li nħossu lil Alla huwa magħna. Wa ringrazzja lill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi tal-appoġġ li jtieħ u lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona tal-ħidma pastorali tiegħu. Finalment l-Arċisqof Charles Scicluna awgura l-miliet ħieni lill-poplu Malti u Awċi kollu u appella sabiex il-miliet nibqgħu niċċelebrawh f'sens ta' għaqda falla.